Il-jum Anzac jimmarka l-anniversarju tal-ewwel azzjoni militari ewlenija miġġielda mill-forzi Awstraljani u dawk ta' New Zealand fl-ewwel gwerra dinjija. Kien fl-1915 li l-Awstraljani u l-forzi ta' New Zealand provaw jieħdu fidhom il-penisola Gallipoli. Bilana ħari kien li jaħkmu Konstantinopli, dik li llum hija Istanbul fit-Turkija. Din kienet il-kapitali tal-Imperu Ottoman. Iżda l-Awstraljani u l-forzi ta' New Zealand sabu reżistenza qawwija min-naħa Torka. Spiċċat battalja li damet 8 xhur, minkejja nuqqas ta' suċċess mill-aspett militari inħoloq il-kunċett Anzac, baqda bejn forzi Awstraljani u ta' New Zealand. Kunċett li sar parti importanti mill-identità taż-żewġ popli. Il-forzi militari li tilfu ħajjithom fil-battalja jinsabu mitfuna mhux biss f'Gallipoli iżda f'Malta wkoll. Dak iż-żmien Malta kienet kolonja tal-Ingilterra. Mijiet ta' Maltin għenu fil-battalja biex ittieħdet Gallipoli. Ħafna forzi midruba jew morda kienu nġibu Malta. L-infermiera tal-Mediterran kienet diskritta Malta f'ċerimonja fiċ-ċimiterju militari f'Tal-Pjetà. Tqedu fjuri li fakru lil dawk li tilfu ħajjithom f'isem pajjiżhom. Ħarsa biss lejn l-oqbra turik li ħafna bil-kemm kienu għalqu l-25 sena. Waqt id-diversi diskorsi li saru fil-preżenza tal-President ta' Malta, bosta ambaxxaturi Maltin u barranin li b'xi mod jiġu minn dawk li ssiltu fil-battalja spikkat il-frażi "Lest we forget" u s-soldati mhumiex se jintesew għaliex jibqgħu ħajjin fil-memorja tagħna. Fl-Ingilterra l-jum Anzac serva bħala pawża mill-kampanja elettorali. Ir-Reġina Elisabetta II, il-Prinċep William u bosta mexxejja fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat attendew ċerimonja li fakret waħda mill-aktar battalji mdemmija fl-istorja.